Fit-tieni kwart tal-2023 it-trasport bil-baħar bejn Malta u Għawdex irreġistra żiediet fil-passiġġieri, fil-vetturi u fil-vjaġġi meta mqabbel mal-istess 3 xhur tal-2022. Xedu dan ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO e kif ġie spjegat li b'kollox April u Ġunju 2023 saru total ta' 11,159 vjaġġ bejn Malta u Għawdex li b'kollox ġarew total ta' 1,724,703 passeġġieri. Ġunju kien l-aktar xahar impenjattiv meta saru total ta' 3,904 vjaġġi jew 35% tal-vjaġġi kollha fil-perjodu ta' 3 xhur. Rigward it-trasport bil-baħar bejn l-Imġar u ċ-Ċirkewwa, total ta' 1,541,916 passiġġier ivvjaġġaw bejn l-Imġar u ċ-Ċirkewwa fit-tieni kwart tal-2023 li żieda ta' 14% meta mqabbel mal-istess 3 xhur tal-2022. L-ogħla numru ta' passiġġieri kien irreġistrat f'April, jiġifieri 528,924 jew 34.3% tat-total għal dan it-trimestru, meta mqabbel mas-sena ta' qabel l-att ta' vetturi żdied bl-4% b'total ta' 518,198. L-NSO irrimarka wkoll li fit-tieni kwart tas-sena l-att ta' vjaġġi laħaq 8,905 li jiżieda ta' 2.7% fuq l-istess żmien fl-2022. F'Mejju kien irreġistrat l-ogħla numru ta' vjaġġi, jiġifieri 3,069 jew 34.5% tal-vjaġġi totali għat-trimestru. Bejn April u Ġunju 2023 it-traffiku tal-passiġġieri li joriġina miċ-Ċirkewwa kien l-aktar imħabbat nhar ta' Sibt u nhar ta' Ġimgħa, filwaqt li traffiku tal-vetturi li joriġina miċ-Ċirkewwa kien l-aktar imħabbat fil-jiem tal-Ġimgħa u s-Sibt. Minħa l-oħra mit-terminal tal-Imġar it-traffiku tal-passiġġieri kien l-aktar imħabbat fil-ħdud u s-Sibtijiet, filwaqt li traffiku tal-vetturi kien l-ogħla fil-ħdud u nhar ta' Tnejn. Fir-rigward ta' trasport bil-fast ferry bejn l-Imġar u l-Belt Valletta, l-NSO qal li matul it-tieni kwart tal-2023 saru total ta' 2,254 vjaġġ fejn qasmu total ta' 182,787 passiġġier, meta mqabbel mal-istess żmien fl-2022 l-att ta' vjaġġi żdied b'35.5% filwaqt li n-numru ta' passiġġieri żdied b'44.6%. Ix-xahar ta' Ġunju reġistra l-ogħla numru ta' vjaġġi 924 jew 41% tal-vjaġġi kollha għal perjodu ta' bejn April u Ġunju, kif ukoll l-ogħla numru ta' passiġġieri ta' 75,749 jew 41.4% għat-tieni kwart tas-sena.